kelli kollezzjoni naħseb kelli 200 pipa u issa meta għamilt l-irkantu b'neħħejt kollox, meta l-mara bdiet ma tiflaħx, kollox u fl-irkant m'hemmx għalfejn ngħidu ma jmurux ħafna affarijiet, morru b'xejn. U hemmhekk tara il-ħela jew il-xismu li nagħmlu il-ħin li nitilfu u għall-affarijiet materjali li mbagħad tħalli warajk. L-ħwejjeġ u żraber, ma nafx naqbad nagħmel bihom. Ngħid il-ħbieb, tajjeb, jiġifieri dik il-fittaġni kollha. U dik miegħek ma tuħu xejn. Imma jekk ma tagħtix importanza għal dawn l-affarijiet, li jiena naqbel. Le. Għal xiex għandek tagħti importanza fil-ħajja? Mhux ma tagħtix importanza. Ma tossessjonax. L-attachment li tagħmel ġifieri għatlek karozza, mux xi Topo Gigio u Topolino, għaddi karozza, ma bektar li serquha, serquha, ġifri, nħobbhom l-affarijiet, però ma tix torbot ruħek magħhom dik id-differenza. Ġifri. U dejjem kellek dan il-ħsieb li m'għandekx torbot ruħek mal-oġġetti. Yes. Fil-negozju, inti kellek xitir kontajt ma l-ismajna la darba nagħmel. Flus? Numru ta' eżatt. Numru fil-kont tal-bank, jiena nkun sodisfatt u nirtira. Nista' nieħu grok u nista' niekol u nagħmel safra. Xi tidik ta' ġifieri biex noqgħod ngħid għandi l-flus biex ikunu jixtiequ titlaq ħalli jgawdu l-flus jekk iridu kien hemm ħabbet taf kemm ħalla warajh. U dan probabbilment kien forsi jkun ta' ekonomija f'ċertu affarijiet. Le, ma nataċ, there's no attachment. I enjoy them, tajjeb, il-flus ma jagħmlux bija. Jiġri baqgħet ma kellek din l-ossessjoni għall-flus, imma kontu ħugos li tuk ħajja komda. U li tista' pereżempju l-mara jekk trid toħroġ għal x'imkien sabiħ, tlebbisha sabiħ. Hemmhekk kien il-kompromess għax kienet tħallini hekk ngħidilha jiġri biex tagħmel l-istajl tagħha rid naħdem. Issa u hemmhekk konna ma issa tal-flus jekk tgħux pjaċir. Dera tfakkarni biċċa xogħol darba nirċievi ċekk. U taf kif ikunu bil-kaxxi, miktub eżempju 200,000 u da. 250. U għattela s-segretar tila depozitaħ. Għalt isma, għalt dak iċ-ċek ta' 250,000. X'inhu? La kontet nistennija. La naftaxi x'inhu. U mit-taxxa, refund. Refund ta' taxxa. Ta' taxxa. Naħseb, wara, ndunajt x'inhu, ma għahedna biħħejt xi ditta u jkun hemm taf inti tax ġifieri ta' mhux żball. Jien ma kontx naf. Allura meta tiġri 250,000 u ma tkunx qed tistennihom u bad nanta taxxa, ġifieri. Le, ġesmu. Allura ħadd pjaċir, hemmhekk ma mhux taf kif telqu, bye. Għatma kelli li. Mux dal-laċċa l-flus li ma jinqatax. Il-flus qegħdin hemmhekk biex tużhom u biex tgħix ħajja tajba. Jena, per eżempju, xejn ngħid hawn min jgħidlek per eżempju jiena ma naħdimx mal-bank b'overdraft. Jekk tikber bil-forsa x'hekk ħatat il-kredit. Tajjeb, tal-każ jiena qed naħdem bi flusi. U biħħej iktar ma tbieħ. Mhux ħajħarsuk mill-ewwel bil-forsi tagħmel kredit. Ġeneralment kull meta kellna overdraft qiegħed biex tagħti il-kredit lin-nies. Ġifieri qed titlef tħallas li max biex nagħtik il-kreditu. U mbagħad wasalna fil-business, konna wasalna li għax iħallsuk bi-flus. Kulħadd pereżempju xogħol li konna nagħmlu meta konna nagħmlu x'konna anke kellna ditta nagħmlu l-gypsum works u dana by barter. Jgħidlek intik flat pereżempju. Issa forsi ikun skont ikun biċċa xogħol kbira jtak flet għandek bżonnu ma importax, ma jistax illum ġieli jaħdmu. There's no money, just total tafa inti kont dal x'ismu. So anka
u biex tiġu wara l-flus u dik għat was one of the kien fażi plus li tas-suċċessjoni għat taqsek u plant u bil-mod il-mod li stajt imbieħ biħħejtu u li ma kienx jimbieħ għalaqtu. Mela, tlaqna?